Il-Prinċep Rumen Paul Filip għal Romenej ingħata il-bejlu mill-imħallef Edwina Grima wara l-inżamm għal xahrejn f'kustodja preventiva. Paul Lambrino li sem li wkoll magħruf bih għandu 77 sena u hu mfittex pajjiżu biex iservi sentenza ta' priġunerija brabta ma' korruzzjoni. F'Mejju Qorti Maltija kienet ċaħdet it-talba ta' estradizzjoni lejn ir-Rumenija fid-dawl ta' riskju reali ta' persekuzzjoni li jaf jiffaċċja. L-avukati ta' Rumen marru quddiem il-Qorti Kostituzzjonali jargumentaw li jekk il-klijent tagħhom ikun estradit ikunu qed jinkisrulu drittijiet fundamentali. Il-ħelsien mill-arrest ingħatalu b'diversi kundizzjonijiet fosthom li jiffirma f'fassa darbtejn kuljum b'depożitu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro oħra. Ismih brabta ma' akkużi ta' disprezz lejn il-qorti u reċidiviżmu fil-konfront tal-Aħwa Di Giorgio se jkomplu f'Ottubru wara li l-avukati tagħhom informaw il-qorti b'każ kostituzzjonali li huma fetħu f'Mejju li għadda. L-Aħwa Di Giorgio li qegħdin jiskontaw sentenza ta' 40 sena priġunerija brabta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja kienu qegħdin jiffaċċjaw dawn l-akkużi quddiem il-Maġistrat Estrid Mej Grima wara li rrifjutaw milli jiġdu kontra Jorgen Fenek. Huma wieġbu mhux ħati għal dawn l-akkużi li nħarġu wara li rrifjutaw jiġdu fi stanzi differenti u marru kontra l-ordnijiet li kienu ingħataw. L-Aħwa Di Giorgio argumentaw li jekk jiġdu kontra Fenek jistgħu jinkriminaw irwieħhom anke jekk diġà ġew kundannati brabta mal-każ u b'hekk dan ma jgħodx fil-każ tagħhom. Issa l-każ ġie aġġornat l-Ottubru filwaqt li jkompli jinstema' il-każ kostituzzjonali li infetaħ. Orien Toma Whitelaw żagħżugħ ta' 25 sena mill-Birgu ġie rilaxxat mingħajr kundizzjoni wara li allegatament żamm sikkina ma' membru tal-familja tiegħu li pprova jwaqqaf argument li nqala bejn l-akkużat u persuni oħrajn. L-arrest ġie konsidrat bħala wieħed invalidu mill-Maġistrat Lara Lanfranco minħabba li dan ir-reat u kontravenzjonali u s-sikkina ma nstabitx. Minkejja l-argumenti tal-prosekuzzjoni, il-Maġistrat ordnat ir-rilaxx tal-imputat. Madankollu l-qorti laqgħet it-talba tal-protezzjoni favur il-vittma u qrabatu.